Konferma li l-Gvern nefaq madwar 15 miljun euro mill-fondi pubbliċi kollha b'direct orders, xi ħaġa li taħt il-Labor saret in-norma u mhux eċċezzjoni. Dan ġie konfermat it-tnejn wara nofsinhar mill-Ministru Ian Borch wara mistoqsija parlamentari li saritlu mid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi. Ix-xogħlijiet li saru fuq l-erba' mini li jiffurmaw parti minn dan il-proġett jinkludu l-mini lejn Paċeville, il-mini ta' Santa Venera, il-mini ta' Roq kif ukoll il-mini ta' Ħalkirkop fejn b'kollox l-ammont tela għal aktar minn 14 miljun 760,000 euro. Din l-aħbar tkompli ma' sensiela ta' stejjer simili li kellna fl-aħħar xhur u turi n-nuqqas ta' rieda mill-Gvern u l-Aġenziji tiegħu milli jaġixxu b'mod trasparenti. Il-Ministru Ian Borch prova jiġġustifika dawn il-miljuni li ntefqu kważi kollha f'direct orders billi qal li wara li ħarġet is-sejħa l-offerti, Infrastructure Malta ġiet informata wkoll minn Transport Malta li s-sistemi li kienu speċifikati fl-offerta kellhom jiġu aġġornati sabiex ikunu konformi mas-sistema taċ-Ċentru Nazzjonali għal kontroll tat-traffiku. Il-Ministru qal li wara li kien diġà beda xogħol fuq il-mini uħud mill-entitajiet aġġornaw il-pjanijiet tagħhom u allura dejjem skont Ian Borch kien hemm il-bżonn li jiżdiedu xi xogħlijiet oħrajn għas-servizzi li ntalbu mill-Aġenzija. Għalkemm issa xogħlijiet fil-mini huma kważi lesti, ħafna ilmentaw għal fatt li id-dawl għadu ma ġiex kalibrat b'mod tajjeb, xi ħaġa li qed tkun ta' xkiel għal diversi sewwieqa.